Fil-Power Station tal-Marsa diġà żarmaw iktar minn 4,850 tunnellata ta' materjal. Dawn jinkludu 4,500 tunnellata ta' ħadid, 250 tunnellata ta' ram u 100 tunnellata ta' aluminium. Materjal li qed jinħareġ b'mod ikkontrollat biex jiġi separat u esportat għal riċiklaġġ. Komplet titwettaq il-wiegħda li tiżżarma darba l dejjem il-Power Station tal-Marsa. Wara li ntefet fuq standby fit-12 ta' Marzu inqata' tal-kollox mis-sistema ta' distribuzzjoni tal-enerġija f'pajjiżna biex issa qed tkompli tiżżarma sabiex din iż-żona tkun riġenerata. L-erba' filgħodu fil-fatt osservajna parti mit-twaqqih tal-binja fejn kien hemm it-turbini. Xogħol ta' twaqqih u żarmar li skont stimi tal-Enemalta mistenni jkun lest sal-aħħar tas-sena. Xogħol li għaddej b'ritmu maġġel u li qed isir f'konformità ma' standards internazzjonali inkluż ta' sigurtà. Dan anke b'apparat li nġib apposta minn barra minn xtutna minħabba li ċertu apparat fil-Power Station jiżen it-tunnellati. Issa jonqos biss li jiżżarmaw it-turbini numru 6 u 7 flimkien mal-boilers tagħhom. Żarmar ta' boilers li diġà jinsab fi stadju avvanzat u mistenni jitlesta fil-ġimgħat li ġejjin. Intant apparat li kien installat hawn fl-aħħar snin u għadu fi stat tajjeb ħafna ma ntremix imma qed jinżamm biex jintuża f'impjanti oħra fosthom ta' Dellimara. Iċ-ċermen tal-Enemalta Fredrika Zoppardi innota f'kummenti ma' One News kif ix-xogħol issa jinsab fl-aħħar fażijiet. Xogħol fil-Marsa li hu parti minn tibdil u tiġdid fl-Enemalta. Il-ħaddiema laqgħu dat-tibdil b'sodisfazzjon qegħdin jaħdmu, qegħdin naħdmu ħafna u naħseb il-proċess ta' trasformazzjoni kif qed tajjeb inti minn kumpanija li hija falluta illum nistgħu ngħidu li aħna kumpanija hija profitabbli u l-ħaddiema wkoll jinsabu kuntenti jaħdmu għal kumpanija Enemalta. Min-naħa tiegħu il-Ministru Konrad Mizzi fakkar il-benefiċċji kbar li qed iġġib din il-bidla fosthom arja aktar nadifa. Dan f'wiegħda li ilha titlissen mis-snin 80 imma qatt ma twettqet. Li sejrin fid-direzzjoni tajba mhux qed ngħidha jien, qed jgħiduha l-poplu Malti wawx li huma kuntenti bil-traħħis fit-tariffi, huma kuntenti residenti li naqsu l-emissjonijiet, huma kuntenti l-Kummissjoni Ewropea li approvaw il-qalba l-gass u qalu li għandna bżonn Power Station ġdida, huma kuntenti l-credit rating agencies għaliex l-Enemalta m'għadix mażra mon il-gvern u llum il-ġurnata l-flus il-gvern jista' jonfoqhom mhux fuq l-Enemalta iżda fuq iktar learning support assistants, iktar nurses, iktar tobba, iktar frontline civil servants biex bekk iva nibqgħu ngawdu minn surplus dal-pajjiż, arja iktar nadifa, tariffi rħas u ġenerazzjoni li tista' torbot fuqha.